Saint Teresa of the Roses, I will come to you each night, near the altar in the chapel. I will pray by candlelight. Saint Teresa of the Roses, won't you kindly hear my prayer? Give your blessings to my sweetheart and the love that we both share. Won't you guide us and protect us through the years that lie ahead? Won't you fill our hearts with sunshine on the day that we are wed? You're the little flower of heaven, guiding all who come to you. Saint Teresa of the Roses, I know you'll make my prayer come true. Won't you fill our hearts with sunshine on the day that we are wed? You're the little flower of heaven, guiding all who come to you. Saint Teresa of the Roses, I know you'll make my prayer come true. Saint Teresa of the Roses, I know you'll make my prayer come true. Jien Sister Teresa nsellim lekun il-eka l-programm ieħor Santa Teresa tal-Bambin Ġesu tallimna il-paċi miegħek. Insejħu Trinità Qaddisa fostna fil-sem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Ninġabru eżis semmija ngħidu flimkien din it-talba sabiħa. Alla ta' mħabba bla qies, intwetti s-saltna tiegħek li ċkejknin u lumli. Enna nimxu fi triq tal-fiduċja li se tallimna Santa Teresa tal-Bambin Ġesu sabiex bit-talb tagħha aħna naslu biex narfu l-glorja tiegħek għal dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Inkomplu hekk eżis semmija mill-ktieb li iġib it-titlu Storja ta' Ruħ, fejn wasalna f'kapitlu 2 l-aħħar darba din Teresina spjegatilna fuq dak li ġara fuq il-mewt ta' umma, meta mbagħad kellhom imorru l-iżje biex ikun hemm it-tzijiet jieħdu ħsiebhom ukoll, u riedna fuq il-ħlewwa tal-missier li issa sar anki jom għaliha. Sa semmi l-ewwel qrara tagħha u forsi anke nlaħqu nagħmlu xi ħaġa fuq il-festi u l-ħdud li hija issemmi u naraw x'kienet tagħmel f'dawk il-ġranet. Tkompli tgħidilna ju tikteb matul id-drawwiża li kont nagħmel mal-papa kont inħobb nieħu xi ħaġa x'nagħti lill-fqar li konna niltaqgħu magħhom. Darba waħda iltqajna ma' wieħed imsejken li kien qiegħed jara kif ikaxkar lilu nnifsu bid-batija fuq il-krozzi. Tajt jiena rsaqt leh sabiex nagħtih xi ħaġa tal-flus, imma ma ħassux fqir biżżejjed biex jilqa' l-karità. Għalhekk xeħed ħarsa fuqi ta' swiet il-qalb. Tbissimtlu u ma rridx jieħu dak li offrejtlu.
Lanqas tista' nfisser dak li ħassejt f'qalbi. Min-naħa tiegħi jien rrid infarġu u ngħinu jistabar minflok. Ħsibt li kont weġġajtlu qalbu. Bla dubju dal-imsejken marit intebaħ b'dak li kien għaddej minn moħħi għax rajtu jdur lejja u jitbissimli. Il-papà kien għadu kif xtrali gato u ġitni x-xewqa kbira li nagħtih, iżda ma azzardajtx. Dana kollu tassew li rrid nagħtih xi ħaġa li ma setax, ma joħodix. Kbira kienet il-ħasra li ħassejt għalih. Imbagħad ftakart li kont smajthom jgħidu li fil-jum tal-ewwel tqarbina naqilgħu dak kollu li nitolbu. Dan il-ħsieb farraġni. Walkemm dakinhar ma kontx għadni ħlief ta' 6 snin, qed li l-nifsi nitlob għall-fqajjar tiegħi fil-jum tal-ewwel tqarbina. 5 snin wara żammejt il-weda tiegħi u nittama li Alla ħanin sama t-talba li kien nebbaħni nagħmel għal wieħed mill-membri batuti tiegħu. Kont inħobb bosta lill-Alla u ta' sikwiet noffri qalbi lilu waqt li kont nuża l-formoli żgħar li kienet għalmitni l-mama. Dana kollu. Jum minnhom jew aħjar darba fil-għaxija fix-xahar sabiħ ta' Mejju waqajt fi ħtija li huwa ta' min jistqarra. Din switli ħafna biex numilja ruħi u nemmen li kelli ndiema perfetta tagħha. Billi kont żgħira wis tajt qed tikteb biex immur għad-devozzjoni tax-xahar ta' Marija, bqajt id-dar ma' Victoire. Din Victoire daħlet taqdi lill-familja Martin ekku kif biex ħsieb uliedu vera meta huma marru l-Eżje. U kont nagħmilha magħha quddiem il-artaġġ kejken tiegħi ta' Marija li kont inkun ħejjejt skont ma kien joġob lili. Mela din ma setax tmur tagħmel it-talb tax-xahar ta' Mejju u kienet tagħmlu ma' Victoire kif joġob lilha qalet. Issa din Therese kienet tarma l-artal żgħir tagħha fil-kamra ta' mal-bejt li Pauline kienet tuża bħala kamra tax-xogħol tagħha. Tajt kollox kien hekk żgħir il-gandlieri, il-vażetti tal-fjuri u ż-żewġ sufarini bħala ftejjel tax-xema kienu jdawluh b'mod perfett. Xi drabi tgħidilna Victoire kienet tagħmilli sorpriża u ġġibli biex tgħixha ma' żgħar bil-ftila. Imma dan ma kienx ta' sikwiet. Darba fil-għaxija kollox kien imħejji sabiex nibdew it-talb tagħna. Għalhekk għattilha Victoire, tista' tibda il-memorale għax jien sa nixgħal. Din hija talba sabiħa lil Madonna li kiteb San Bernard u li baqgħet magħrufa mal-Knisja kollha. U din Victoire għamlet tabi ruħha li kienet sejra tibda imma ma qalet xejn. Ħarset lejja u bdiet titħaq. Jien li rajt li s-sufarini prezzjużi tiegħi kienu qegħdin jinħlew, malajt tlabta bil-ħniena biex tgħid it-talba. Iżdi baqgħet sikta. Bad jien waqt li qomt minn irkubtejja bdejt ngħajjat magħha u għedtela li kienet mara ħażina ħafna. U waqt li warrabt il-ħlewwa tiegħi tas-soltu dejt insabbat riġlejja b'kemm kelli saħħa u din l-imsejkna Victoire lanqas baqala qalb titħaq aktar. Ħarset lejja kollha mistaġba u writni l-biċtejn xama bil-ftila li kienet ġibitli. Wara li ħariġli dmuħ tal-kollha, xerrit dmuħ tal-indiema mill-qalb waqt li għamilt proponiment sod li ma nerġax.
Darbohra ġrat li biċċa oħra ma' Victoire. Ma din id-darba ma kelli jebda ndima għax kont ħares b'mod perfett il-kalma tiegħi. Rid klamar li kien hemm fuq il-fuklar taċ-ċumnija fil-kċina billi jiena kont żgħira wis biex nilħaq inġibu minn postu bil-ħlewa kollet lil-Victoire biex tnewwiluli. Iżdi ma rriditx waqt li qalt li biex nitla' fuq siġġu. Nieqbad is-siġġu bla ma għedt xejn. Iżda bdejt naħseb li ma kinitx ta' min iħobba. Billi rrid nagħmel li jidħol dan bdejt infittex fir-ras xkejkna tiegħi x'kien dak li lili kien joffendini l-aktar. Ta' sikwieta meta kienet tkun iddejqet minni kienet issejjaħli sabi ħażin żgħir u dan lili kien ħallini umiljata ħafna. Mela, qabel ma qbist fl-art minn fuq is-siġġu tiegħi, dort leha bid-dinjità kollha u għedtilha Victoire, int sabi ħażin. Mbagħad qbadt u ħrabt waqt li lila ħallejta tomot il-kliem ibes li kont għedtilha. Ir-riżultat ma damx mader għax malajr smajta tgħajjad. Sinjura Marie, Teresa għadha kif tgħidli li jien sabi ħażin. Mari ġiet u ġelitni tloba maħfra. Ma dan għamiltu bla ma kelli ndima. Bejni u bejn ruħi ħsibt li jekk Victoire ma riditx ittawwal ftit id-drieħ kbir tagħha sabiex lili tagħmilli qadi żgħir kien jistħoq ilha t-titlu ta' sabi ħażin. Dana kollu Victoire kienet tħobbni bosta u jiena wkoll kont inħobbata bil-ħaq. Jum minnhom hi ħarġitni minn periklu kbir li kont waqgħet fih ħtija tiegħi. Victoire kienet qiegħda tgħaddi il-ħwejjeġ u ma' ġenba kellha barmin mimli bl-ilma. Jien kont qiegħda nħares lejha waqt li kont qiegħda nitbandal fuq is-siġġu kif kienet drawwa tiegħi. Daqqa waħda, is-siġġu żelaq minn taħti u jien waqgħet mhux fl-art imma fil-qiegħ tal-barmil. Riġlejha missew li rasi u mlejt il-barmil bħalma l-fellus jimla l-bajda. Li msejkna Victoire ħarset kollha mistaġba għax żgur li f'ħajjitha kollha qatt ma kienet rat ħaġa bħal din. Jien kieku rid noħroġ malajr kemm jista' jkun mill-barmil tiegħi, iżda din kienet ħaġa li ma setax issir. Għax il-ħabs tiegħi kien hekk magħluq miegħi li lanqas biss stajt niċċaqlaq ftit. Bi ftit ta' tbatija hi salvatni minn dan il-periklu kbir. Iżda ma salvatx il-libsa u l-bqija li kelli fuqi u kien jeħtieġli inbiddel għax kont imxarba għasra. Darbohra, storja oħra, waqgħet fiċ-ċumnija. Fej b'xorti tajba kien hemm ebda nar jaqbad dak il-ħin. Victoire kellha toħroġni minn hemm ġew u tfarfalli l-irmiet li kont nitlej bih kolni kemm jien. Dawn l-ġrajiet kollha seħħu dejjem nhar Terba. Meta int tgħid lil Pauline kont mur titħarreġ fil-kant flimkien ma' Mari. Kienu kull l-erba meta Monsignor Dosselier ġi jagħmlilna żjara. Monsignor Dosselier kien id-direttur spiritwali ta' Mari u Pauline qabel ma lil Therese beda u baqa' jqarara sakemm daħlet fil-kulleġġ tal-Benedittini f'Ottubru tal-1881. Kienu li jagħmel il-pritka tagħha fil-vestizzjoni u floti tal-velu kemm ta' Pauline kif ukoll imbagħad ta' Céline. U dan mar iżurhom kien l-erba'. Victoire qaltlu li ma kien hemm ħadd fid-dar ħlief Therese, għalhekk daħal fil-kċina biex jarani
u taħarsa lejn dak li kontu tajtuni nagħmel fil-lezzjonijiet. Ħassejtni gburija li nilqa' lill-konfessur tiegħi għax ftit jiem qabel kont għamilt l-ewwel qrara tiegħi għandu. X'tifkira sabiħa. O madri għażiża tiegħi. Bliema mħabba ħejjejtni għall-ewwel qrara. Int qedtli li mhux lil xi bniedem imma lill-Alla kont sejra ngħid id-nubiet tiegħi. Ta' bilħaq ħassejtni hekk żgura minn din il-verità illi għamilt il-qrara tiegħi bi spiritu kbir ta' fidi. Saħansitra staqsejtek jekk kellix ngħid lil Monsignor Dosselier li kont inħobbu b'qalbi kollha la darba kont qiegħda nitkellem ma' Alla nnifsu fil-persuna tiegħu. Malma sewwa fuq dak li kelli ngħid u nagħmel, dħalt fil-konfessinarju u nżilt arkubtejja. Imma hekk kif fetaħ il-grada, Monsignor Dosselier ma ra lil ħadd għax jien kont hekk żgħira illi rasi kienet aktar baxxa milli xkaffa li fuqha jqiegħdu jdejhom u qalli nqum bil-wieqfa. Jien bdejtu malajr. Qomt bil-wieqfa u dort leh b'wiċċi eżatt quddiem wiċċu biex narah sewwa. Għamilt il-qrara tiegħi bħal tifla kbira u rċevejt il-barka tiegħu b'devozzjoni kbira. Għalax tal-im qed ittina daqsxejn ta' tifla żgħira. Għax int kont tgħidli li f'dak il-waqt id-dmugħ ta' ċkejken Ġesu kien se jsaffili ruħi. Nemmen meta mmur inqer jien li id-dmugħ ta' ċkejken Ġesu ikun qed isaffili ruħi. Niftakar l-ewwel twissija li saret li kienet li ħeġġitni fuq kollox għax qalli biex ikolli devozzjoni lejn il-Verġin Imbierka u jien wett li nirdoppja l-imħabba kollha ħlewwa tiegħi lejn din Ummi Marija. Meta ħriġt mill-konfessinarju ħassejtni hekk ħinja u ħafifa illi qatt qabel ma kont ħassejt ferħ hekk kbir f'ruħi. Minn dakinhar bqajt immur inqer fil-festi l-kbar kollha u għalija kienet festa vera kull darba li kont immur. U tajt hija festa għalija u għalik kull darba li mmorru nqerru. Il-festi, għax tifkiriet, iġib li qudiem għajnejja. Il-festi, kont hekk inħobbhom, int madri għażiża tiegħi kont taf tfissilli hekk tajjeb, il-misteri kollha maħbija f'kull waħda minnhom, illi tassew li saruli jiem tas-sema, il-festi. Għalina huma jiem tas-sema. Jew jum ta' briju. Ħafna jfittxu l-briju ta' barra u ta' ġewwa xejn. Fuq kollox kont inħobb il-purċissjonijiet tas-sagramenti mqaddes u xena kbir kien għalija li nxerret il-fjuri fil-passi ta' Alla. Iżda qabel ma nħallihom jaqgħu fl-art kont nitfaħħhom floli daqskemm kont nista' u qatt ma kont hekk ferħana. Daqskemm meta kont nara l-wart miftuħ tiegħi imies l-ostensorju mqaddes, l-ostensorju jaf jkun hemm l-ostja li fiha hemm dan Alla bil-ġisem, bid-dem, bil-ruħ, bid-divinità. Il-festja jekk dawk kbar ma kinux ta' sikwiet, kull ġimgħa kienet tiġi waħda li kienet ħafna l-qalbi. Il-ħadd
X'jum kien għalija dan il-jum tal-ħadd. Kienet il-festa ta' Alla nnifsu, il-festa ta' mistrieħ. Qabel xejn kont nibqa' inninni fis-sodda aktar milli fil-jiem l-oħra qed tgħidilna. U mbagħad il-Mama Pauline, mhux omma, il-Mama Pauline kienet tfisset lit-tifla ċkejkna tagħha u tġibilha ċ-ċokkolata tagħha waqt li tkun għadha fis-sodda biex wara tlibbisha bħala reġina ċkejkna. Il-parrina kienet tiġi tagħmlilha xara lill-filjozza dejjem qed tgħidha li nfisha di, li mhux dejjem kienet toħodha bil-ħlewwa meta kienet tiġbdilha xara, iżda mbagħad kollha ħinja kienet tmur taqbad id ir-re tagħha tajta l-missiera li f'dak il-jum kien jannaqa' miegħu bi ħlewwa akbar mis-soltu. U wara dan ara xi ġimiel kemm qed jonqos dan kemm kien isir ilfa xi ġimiel ara. U wara dan il-familja kollha kienet tmur għall-quddiesa. Matul it-triq kollha u sal-Knisja wkoll ir-reġina ċkejkna tal-papà kienet iżżommlu idu. Posta kien ma' ġembu u meta kien ikollna ninżlu l-isfel għall-priedka kien jeħtieġ li jinstabu żewġ siġġijiet, wieħed dejn l-ieħor. Din ma kinitx ħaġa tqila għax kulħadd kien isiba ħaġa hekk sabiħa li jara xwejja hekk sabiħ ma' bintu hekk ċkejkna illi dawk li kienu ikun hemm kienu jwarbu sabiex jagħtuhom posthom. Hawnhekk missiera Sur Martin kellu 57 sena, waqt li Therese kienet għadha kif għalqet is-7 snin. U mir-ritratti li għatanna ta' meta kellu 58 sena tassew li jidher bħala xwejja li jġiblek qima bleħja u wiċċ ta' anzjan serju dan missiera. It-siju li kien ikun fil-bankijiet ta' dawk li jgħodu ħsieb il-Knisja kien dejjem ħieni jarana naslu fl-imkien u kien jgħid li jien kont ir-raġġ żgħir tiegħu tax-xemx. Ma kontx ninket li n-nies kienu joqogħdu jħarsu lejja għax kont noqgħod nisma' b'attenzjoni il-priedki li b'dana kollu ma kontx nifhem wisq minnu. L-ewwel waħda li fhimtu li mmissit li qalbi sa fil-qiegħ tagħha kienet priedka dwar il-pazzjoni li niseġ Monsignor Doslier u minn dakinhar il-qudiem bdejt nifhem l-oħrajn kollha. Meta l-predikatur kien jitkellem fuq Santa Teresa, il-papà kien idur jitbaxxa lejja u jgħidli minn taħt l-ilsien isimgħu sewwa reġina ċkejkna tiegħi qiegħed jitkellem fuq il-patruna qaddisa tiegħek. Għax Therese kellha devozzjoni kbira lejn Santa Teresa ta' Ġesu. Jeżistu tnejn, Santa Teresa l-kbira ta' Avila u din Santa Teresina iż-żgħira u ġvera. Jien kont noqgħod nisma' l-priedka b'attenzjoni, imma kont inħares lejn il-papà aktar ta' sekwiet milli lejn il-predikatur għax il-wiċċ sabiħ tiegħu kien jgħidli ħafna ħwejjeġ. Xi drabi għajnejh kienu jintlew bid-dmuħ li għal xejn kien jisforza biex iżomm, kien jidher li diġà ma kienx miġbud mill-art meta ruħu kienet hekk tħobb todos fil-virtujiet u l-veritajiet eterni. Dana kollu, it-triq tiegħu fuq l-art kienet għadha l-bot sewwa milli tkun mitmuma. Snit twal kellhom jgħaddu qabel mas-sema sabiħ kellu jinfetaħ quddiem il-għajnejn imsaħrin tiegħu u l-mulej jixxotta dmuħ tal-qaddej twajjeb u fidil tiegħu. Nerġa' niġi darb'oħra għal-jum tiegħi tal-ħadd. Dan il-jum ta' għena li jgħaddi hekk malajr kellu wkoll id-del tal-malinkonija tiegħu. Niftakar li l-ferħ tiegħi kien ikun imħallat b'xi niket sal-ħin tal-kompjeda. Iżda matul din it-talba kont naqgħod naħseb
li l-jum tal-Missri kien se jintemm, li l-għada kien ikun meħtieġ li nerġa' nibda il-ħajja ta' kuljum, naħdem, nitgħallem il-lezzjonijiet u qalbi kienet tħoss l-eżilju ta' din l-art. Kont nixxenna għall-mistriħ tas-sema biss li ma jintemm qatt. Il-ħadd li qatt ma jidlam fis-sema pajjiżna, kienet moħħa fis-sema pajjiżna din Teresa l-qaddisa tagħna. Ekku nitolbu magħha u ngħidula u Alla tiegħi Trinita qaddisa nixtieq inħobbok u nagħmlek maħbub. Hija talba kienet ħobb. Tajt beżattezza hi. Nifqu għawez is-semmija. Nsellem lilek u nirringrazzjak li kont magħna dan il-programm. Il-paċi miegħek. Saint Teresa of the Roses, I will come to you each night, near the altar in the chapel, I will pray by candlelight. Saint Teresa of the Roses, won't you kindly hear my prayer? Give your blessings to my sweetheart and the love that we both share. Won't you guide us and protect us through the years that lie ahead? Won't you fill our hearts with sunshine on the day that we are wed? You're the little flower of heaven, guiding all who come to you. Saint Teresa of the Roses,